Il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech ma kkundannax l-attak bla bażi fuq l-Speaker tal-Kamra Angelo Farrugia, kif ukoll l-interruzzjonijiet mill-Oppożizzjoni it-tnejn fil-Parlament. Dan minkejja il-ġurnalista staqsietu iswed fuq l-abjad jekk jagħmilx tiegħu il-kliem meta deputati nazzjonalisti qalu li l-Speaker huwa xenn sfaċċat u li jista' jpoġġi fuq in-naħa tal-Gvern. Minflok ma wieġeb il-mistoqsija u għal darb'oħra kompla bl-attakki tiegħu biex jagħti xturu. Inti taqbel li l-Speaker huwa għoxxen sfaċċatu li għandu jpoġġi fuq in-naħa tal-Gvern ġifier dan l-istatement tagħmlu tiegħek? Dak li seħħ il-bieraħ fil-Parlament. Fuq l-Speaker però saqsejtek. Fil-fatt huwa gerger ukoll il-Prim Ministru ma spjegax. Dan minkejja li għal iżjed minn satejn u nofs kien hemm tfixkil u interruzzjonijiet mill-Oppożizzjoni, tant li l-Prim Ministru ma tħallix jitkellem u jagħmel l-istqarrija ministerjali tiegħu biex jispjega u wara jkunu jistgħu jsiru il-mistoqsijiet li jridu. Fl-isfond tal-ajjat u l-insulti kontra l-Speaker li ma ċċettax dak li talbet l-Oppożizzjoni Nazzjonalista e kif jista' jippreġudika l-investigazzjonijiet li jinsabu għaddejjin, dawn qajmu qatt ta' point of orders u ħadu qatt ta' blaħabel kontra l-President tal-Kamra tad-Deputati. Kien hawn li l-kellim mal-Ġustizzja Karola Aquilina sejjaħ lill-Speaker bħala sfaċċat u li għal-ftit għandu joqgħod man-naħa tal-Gvern bis-seduta tiġi sospiża diversi drabi. L-Oppożizzjoni l-bieraħ fejn qal li ħankunu qed nitolbu li għada Ippermettili, Sur President. Onorevoli, jekk se tibqa' tajjeb, is-sedja sospiża. Minkejja dan il-Prim Ministru baqa' jipprova jagħti spjegazzjoni, iżda l-Oppożizzjoni assolutament ma ħallitux jagħmel dan. Inti l-ħadd labt spjega ċara lill-Prim Ministru. Di ħaġa proprju li tista' tingħata b'istqarrija ministerjali. Mela għalfejn għamiltu satejn u nofs tinterrompu u ma ħallejtux jitkellem. U sa issa ma saret ebda spjega. Propju għalhekk kienet se ssir l-istqarrija ministerjali, però. Insistu illi ssir id-diskussjoni. Ħanerġa' nipprova nsaqsik forsi tal-aħħar fuq l-Speaker jekk tagħmilx dak l-istatement tiegħek. Fis-seduta ta' tnejn l-Speaker ikkundanna l-aġir fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż u waqt li l-Prim Ministru mexa mad-deċiżjoni Bernard Grech rid ikompli jagħmel ta' rasu u qal li se jżomm ma' kliemu. Sa dan it-tant fil-bidu tas-seduta ta' tlieta l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia mill-ġdid reġa' ċanfar u kkundanna l-aġir tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista fil-Parlament. Intqal li dan wassal biex is-seduta tal-bieraħ ġiet sospiża 5 darbiet u l-Kamra ma setax tmexxi bix-xogħol tagħha. Għalhekk is-sedja ser terġa' fiċ-ċirkostanzi tħeġġeġ l-onorevoli membri kollha biex l-inġiba tagħhom tkun skont l-ordnijiet permanenti tal-Kamra mhux biss għas-seduta tal-lum iżda għas-seduti kollha. Dan b'rispett lejn il-Kamra lejn l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż fuq kollox lill poplu li segwi qrib id-debattitu fl-ogħla istituzzjoni. Ir-ruling huwa deċiż.